Il-Prim Ministru Robert Abela qed jibqa' jinsisti mal-klikka tiegħu u l-membri tal-kabinett illi l-elezzjoni ġenerali se jsejjaħ sentejn ora. Madankollu sorsi qrib iċ-ċirku ta' Abela u li tkellmu mal-Gazzetta illum saħħu li tant hemm toma ħażina fil-kabinett illi diffiċli tara xi sens ta' pożittività. Fl-aħħar jiem Robert Abela stieden numru ta' kapijiet eżekuttivi flimkien mal-Ministri u Segretarji Parlamentari f'Villa Franzija f'Ħallija biex ikellimhom dwar il-pjan tiegħu għas-sentejn li ġejjin. Filwaqt li s-sondaġġi qed juru illi l-poplu għandu rabja kbira lejn il-Gvern tal-Labor jidher illi anke internament Abela tħabbat wiċċu ma' korla enormi. Dan kif wara t-tajjira li tal iċ-ċivil eżatt mad-disfatta tal-Parlament Ewropew ħadd mu qiegħed jafdah. Apparti minn hekk wara li tilef siġġu fl-MPs u numru ta' kunsilli lokali, Robert Abela spiċċa jfarfar fuq kulħadd fil-partit. Mhux hekk biss, iżda anke wara l-U-turn fuq Joseph Muscat diffiċli li wieħed ikun pożittiv fih dan il-Labor. L-istess sorsi żvelaw li huma biż-żewġ ministri fih dan il-kabinett illi qed jagħtu l-appoġġ lil Robert Abela kif l-oħrajn mhux qed jafdawh. Għaliex, l-ewwel jgħid mod imbagħad jagħmel mod ieħor kif anke għamel dwar Rosjan Kutajjar. Dan filwaqt li ntqal li sensazzjoni interna hija li kull deċiżjoni li qed jieħu Robert Abela ibiss biex isalva ġildu. Finalment intqal illi jagħmel xi jagħmel il-Prim Ministru hemm faxxa ta' nies li ċertament mhux se jerġgħu jivvotaw lil Labor. Huwa diffiċli li l-gimmicks ta' Abela se jiġbidhom lura.